Waħda minn kull 4 rekomandazzjonijiet li ħarġu mill-inkjesta ta' Jean Paul Sofija sena ilu ġew implementati fis-sħiħ. Ħabbar dan il-kap tas segretarjat tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru u ċ-Chairman tal-Kumitat Interministerjali Mark Malija wara li ġie ppreżentat rapport dwar it-twettiq ta' rekomandazzjonijiet tal-inkjesta pubblika. Għandek 74% minnhom li qegħdin fi stadju avvanzat ħafna li ġew implementati. Huma biex 4% li għadhom fi stadju bikri li qed jisiru diskussjoni u studju marbutin magħhom. U għal ma' TVM News f'dawn l-aħħar 12 xahar il-Kumitat kellem ma' l-stakeholders u l-Ministeri rispettivi bilan li jiġu implementati rekomandazzjonijiet kemm jista' jkun malajr. Twettqu ħafna minnhom ma jfissirx li wettqu dawk biss, jiġifieri kif għadni kif ħabbart anke hawnhekk jekk hemm aktar miżuri u aktar inizjattivi illi nistgħu nkomplu nsaħħu, speċjalment f'dan is-settur tal-kostruzzjoni marbut mas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol sara rasek se nkomplu nagħmluha. Il-Ministru għar-Reforma fis-settur tal-kostruzzjoni Jonathan Attard spjega li l-ħidma fl-aħħar 12 xahar kienet iffukata fuq 3 binarji: ir-riformi leġislattivi, it-tisjieħ tal-entitajiet u dialogu u relazzjoni bejn l-stakeholders fis-settur. Fost ir-riformi msemmija mill-Ministru huwa semma l-liċenzjar tal-bennija, definizzjoni aktar ċara ta' x'inhu kontrattur, reġistru ta' persuni kompetenti, aktar kollaborazzjoni bejn l-entitajiet fosthom b'MOUs ma' diversi entitajiet u aktar infurzar. Għalli mill-aħħar ġimgħa ta' wissu sissa saru madwar 550 spezzjoni konġunta li minnhom ittieħdu 134 azzjoni mill-uffiċjali tal-BCA u 147 azzjoni mill-uffiċjali tal-OHSA. Żied li qed issir ħidma ta' reklutaġġ għal aktar uffiċjali tal-OHSA bilan li jitilgħu għal 80 sal-aħħar tas-sena. Intant irrimarka li l-awtoritajiet m'għandhomx ikollhom biss funzjoni regolatorja iżda għandhom ikunu ta' pont għaċ-ċittadin. Bekk huwa qal li fl-aħħar 7 xhur saru 21,000 telefonata fuq il-helpline 138, medja ta' madwar mit-telefonata kuljum. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvia Xkembri ħabbar li ġie mfassal għaqd ġdid tal-Indis li jirregola kif taħdem il-kumpanija. Dan se jkun qiegħed jipprovdi bażi legali għall-operat tagħha u għaldaqstant jintroduċi parametri aktar ċari għal proċessi amministrattivi u jsaħħaħ il-mekkaniżmi ta' sorveljanza. Għamel referenza għal riforma fl-allokazzjoni tal-art li tejjeb il-proċessi tal-għoti tal-art industrijali. Għalli l-art industrijali se tibda tingħata fuq il-valur miżjud li se tagħti għall-ekonomija tal-pajjiż. Il-Ministru għall-Ippjanar Clint Camilleri għalli minissa kull iżvilupp fiż-żoni tal-Indis u Malta Enterprise li jmiss mal-proprjetà tat-terzi issa se jkollu jgħaddi minn proċess ħieħ ta' applikazzjoni għall-iżvilupp. Qalu wkoll li fl-aħħar xhur ġew introdotti emendi fl-ordni tan-notifika tal-iżvilupp biex jissaħħu regolamenti għall-iżviluppi fiż-żoni industrijali immexxija minn Indis u Malta Enterprise. Il-Ministeru għax-xogħol ħadem ukoll fuq numru ta' riformi fosthom dak tal-iskill card u kif din se tiġi estiża għas-settur tal-kostruzzjoni.